Gvern ġdid għandu 3 prioritajiet li jrid iwettaq fl-immedjat. Ewlenin fosthom li jgħaddi r-ross fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u li jgħaddi l-budget tas-sena 2013 fl-ewwel ġimgħa minn meta jibda jitlaq għall-Parlament. Ħankun qed irraħsu, ħankunu qegħdin allura innaqsu l-ispejjeż tan-negozji, ħankunu qegħdin ukoll inżidu l-flus fil-bwiet tan-nies. Allura dik hija l-ewwel priorità. It-tieni priorità mal-ewwel dawn qegħdin ngħidu prioritajiet from day one. It-tieni priorità hija li nibdew il-proċess biex permezz tiegħu fl-ewwel ġimgħa li jitlaqqa l-Parlament jiġi approvat il-budget. It-tielet priorità ta' gvern ġdid hija li jikkummissjona tfassil ta' 3 liġijiet importanti. Kummissjonaw tfassil ta' 3 liġijiet tal-whistleblower, ta' tneħħija tal-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi għal reati ta' korruzzjoni politika u tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti ħalli sas-sajf il-liġej ikonna dawn it-3 liġijiet. Dan jista' jsir biss, spjega Joseph Muscat, jekk nhar is-Sibt il-liġej il-poplu jivvota l-bidla. Spjega li l-Partit Laburista jħares lejn il-poplu bħala wieħed maqut u mhux mifrud skont il-kuluri politiċi. U d-differenza ħareġa il-Prim Ministru stess fejn qal isma' qudiemkom ħajkolkom karta tal-vot bil-listi tal-kandidati bl-aħmar u l-blu. Qalu l-kulur jifridna. Aħna ma nemnux li hemm kuluri u ma nemnux li l-affarijiet jifriduna. Dik hija differenza bażika. Qal li żgur huwa li mhux se jkun qed juża t-tattika tal-Partit Nazzjonalista fejn fl-aħħar jiem ta' rifużjonijiet fit-taxxa propju lejlet elezzjoni ġenerali. Ftakar nhar is-Sibt li ġej f'min ilu jtertaqlek qalbek biex tieħu dak li huwa ħaqek. Priorità kbira oħra ta' gvern ġdid reġatenna Joseph Muscat hija il-proġett Soċjetà Ġusta fejn ras il-ġenituri ta' persuni b'diżabilità tkun mistrieħa li kemm il-darba huma jiġu nieqsa qabel uliedhom li jkollhom diżabilità dawn jgħixu fid-djar tal-komunità. Persuni b'diżabilità top priority mhux biss b'konsultazzjoni ma bit-tmexxija kollha kemm għal persuni b'diżabilità innifisom li jieħdu huma d-deċiżjonijiet li jikkonċernawhom. Dwar il-qasam tas-saħħa Joseph Muscat spjega li b'maniġjar aħjar u aktar għaqal dan il-qasam jista' jħalli riżultati aħjar. Semma fost l-oħrajn iċ-charter għad-drittijiet tal-pazjenti fejn jiġi stipulat kemm pazjent irid idum jistenna għal operazzjoni. F'każ li l-pazjent ma jinqedix mill-isptar Mater Dei, il-pazjent jintbagħat fi sptar privat biex issirlu l-operazzjoni u jħallas għall-gvern. Mistoqsi dwar il-qasam soċjali, Joseph Muscat tenna l-viżjoni tiegħu għall-anzjani. Anzjani li jridu jkomplu jaħdmu, jagħmlu dan għas-sodisfazzjon li jridu jkomplu jaħdmu u mhux għax il-pensjoni ma sservihomx. Dik hija id-differenza bażika naħseb bejn iż-żewġ partiti. Temm b'appell lejn il-poplu għal nhar is-Sibt li ġej. Għal xejn wieħed ikuqqat igerger jew jilmenta fuq il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma, għal xejn wieħed joqgħod igerger fuq l-arriva, għal xejn joqgħod wieħed joqgħod igerger fuq il-prezzijiet, għal xejn wieħed joqgħod igerger fuq il-power station, għal xejn wieħed joqgħod igerger fuq il-Parlament il-ġdid, għal xejn wieħed joqgħod igerger fuq il-500 euro żieda, għal xejn wieħed joqgħod igerger fuq dak il-Ministru u l-Ministru ieħor, għax fil-verità biex inti itwassal għall-bidla trid tivvota għall-bidla.